tal-aħħar inħares lejk intu tala il-bib din l-aħħar paġna minn dal-ktib li rajna jitnejn flimkien li ktibna int u jien. L-tifla ħallija rrida bil-kwif dika t-żajr biex tifhem dawn l-affarijiet u lejha l-flus tinkwita xejn. Nagħtihom lok x'inna dija nhar it-tnejn. Tal-aħħar Tista' tsinix tal-aħħar indirizz m'għandix tal-aħħar jekk jogħġbok tfittixnix tal-aħħar tal-aħħar li ma nafx fejn tal-aħħar int ma taħti xejn tal-aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. mimlija b'tifkiriet din id-dar ta' żmien li għadda u mar f'dan ir-ritratt kemm konna ferħanin. Miegħek xtaqt li ma jgħaddi qatt il-ħin. Iżda malajr tgerbu dawn l-10 snin u minn amrati sirna dewwa ta' xulxin it-tnejn skjavi ta' din is-sitwazzjoni. U skużani jekk wiċċi nieqes mill-emozzjoni. Tal-aħħar Tista' tsinix tal-aħħar indirizz m'għandix tal-aħħar jekk jogħġbok tfittixnix tal-aħħar tal-aħħar li ma nafx fejn tal-aħħar int ma taħti xejn tal-aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. tal-aħħar Tista' tsinix tal-aħħar indirizz m'għandix tal-aħħar jekk jogħġbok tfittixnix tal-aħħar tal-aħħar li ma nafx fejn tal-aħħar xejn tal-aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. tal-aħħar inħares lejk intu tala il-bib din l-aħħar paġna minn dal-ktib li rajna it-tnejn flimkien li ktibna int u jien. Tinkwitax għalija jien dwejjaq m'għandix l-oħra da żgħir u wiċċa bla titmix missa x-xotta dmuħ u ħsieb għalaq sew warajja dan il-bir.